Fl-ewwel indirizz tiegħu bħala l-President tas-76 sessjoni tal-Assembleja Dinjija għas-Saħħa tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa, id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Malti Chris Fearn appella lil mexxejja tas-saħħa madwar id-dinja biex jingħaqdu u jagħmlu t-tibdiliet meħtieġa sabiex kulħadd ikollu l-istess aċċess għall-iżviluppi fil-qasam tas-saħħa u l-farmaceutika, rispettivament minn fejn ġej. Huwa fakkar li l-prinċipju tal-kura tas-saħħa universali huwa wieħed mis-sisin tal-ħidma tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa u li huwa dmir ta' kull mexxej li jara li ħadd ma jaqa' lura. Huwa qal li s-sistema preżenti tad-distribuzzjoni tal-mediċina qiegħda tfalli lil miljun ta' ċittadini u għalhekk għandu jkun ta' interess għall mexxejja kollha li tinstab soluzzjoni. Id-Deputat Prim Ministru għamel referenza wkoll għal COVID-19 li wrid li l-Mart ma jillimitax ruħu għal konfini ġeografiċi u li meta d-dinja tingħaqad l-isfidi mediċi jinelbu. Għalhekk appella biex bl-istess mod jiġu indirizzati sfidi oħra fil-qasam tas-saħħa bħal reżistenzi għall-antimikrobji. Il-Ministru Fearn għalaq l-ewwel messaġġ tiegħu billi fakkar lil 194 mexxej preżenti li bħala membri tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa hemm ħafna x'reġjun jista' jitgħallem minn ieħor.